Matul l-2018 l-iskart iġġenerat f'pajjiżna naqas bi kważi 5% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li l-iskart solidu f'pajjiżna matul l-2018 kien ftit inqas minn 2,600,000 tonnellata. Skart li ma jagħmilx ħsara naqas bi ftit aktar minn 4% filwaqt li l-iskart meqjus bħala perikolus u ta' ħsara għal saħħet il-bniedem naqas ferm aktar. Fil-fatt l-NSO qal li f'sena waħda dan it-tip ta' skart naqas bi ftit aktar minn 34%. Matul l-2018 l-impjant ta' trattament mekkaniku bioloġiku fit-tramuntana tal-pajjiż, jiġifieri dak fil-Matab, tratta xejn inqas minn 71,778 tonnellata. Dan ifisser żieda ta' 28% fuq is-sena ta' qabel. L-NSO spjega li l-biċċa kbira ta' dan it-tip ta' skart intefa' fil-landfill tal-Allies. Fil-fatt f'tal-Allies kien hemm żieda ta' kważi 2.5% ta' skart li intefa'. Mill-banda l-oħra l-iskart trattat fl-impjant ta' Sant'Antnin naqas b'6.4%. L-ammont ta' skart li nħaraq fl-inċineratur fil-Marsa naqas bi kważi 7%. Intant matul l-istess sena li l-NSO ġabbar din l-informazzjoni beda jinġabar għalih madwar il-pajjiż l-iskart organiku. Dan l-iskart miġbur tela l-4,327 tonnellata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.